Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla sejrin naraw xi programmi li qed jiġu ppreparati mat-tim tal-Kamra Sportiva bejn il-lejla l-10 ta' Mejju u l-ħamis 16 ta' Mejju li ġej. Illejla fit-8 Karl Parnis jagħtina l-kummenti tiegħu għal-logħba Bayer Leverkusen kontra Roma mill-UEFA Europa League x'għandira rrekordjata. Fil-11:15 imbagħad nisimgħu r-reazzjoni tal-logħba Frosinone kontra Inter mis-Serje A Taljana x'għandira diretta mal-editur Antonello Abela. Il-ħadd 12 ta' Mejju fid-9 ikollna programm ieħor mis-sensiela Migżon fejn matulu ser nisimgħu l-kummenti ta' Mark Xkembri għall-Juventus kontra Salernitana, Karim El-Ebraxi għal Nottingham Forest kontra Chelsea u Joseph Magli għal Milan kontra Cagliari. It-tnejn 13 ta' Mejju fl-istess ħin Migżon ilaqqana ma' Karl Parnis għal konfront importanti li ser ikollna fis-Serje A bejn Atalanta u Roma u mad-duo Oliver Scicluna u Kurt Xkembri li ser jitkellmu fuq l-isfida daqstant importanti li ser ikollna ġewwa l-Ingilterra bejn Manchester United u Arsenal. It-tliet 14 ta' Mejju fit-8 Julian Grixchi ser itina reazzjoni rrekordjata għall-logħba ta' 2 filgħaxija fl-Ingilterra bejn Aston Villa u Liverpool FC. Il-ħamis 16 ta' Mejju fit-3 joħroġ il-video ta' introduzzjoni għall Grand Prix ta' Emilia Romagna tal-Formula 1 fejn fih ser nitgħallmu iżjed dwar it-trakka Imola. Il-video ser joħroġ in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Fl-istess ġurnata imma fit-8:30 jirritorna l-programm Botta u Risposta fejn l-editur Antonello Abela, Roberto De Brincat u l-mistiedna tiegħu ser jagħtu ħarsa lejn l-istaġun li kellna fil-kampjonat minuri tal-futbol lokali. Dan il-programm ser joħroġ f'xandira diretta. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom talli segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.